Id-Deputat Nazzjonalista Simon Busuttil iddikjara li l-ġustizzja hija l-uniku interess li għandu fil-każ dwar il-Panama Papers. Fit-tweet, Simon Busuttil qal li fil-kawża kostituzzjonali biex jinbidel l-imħallef Antonio Mizzi mill-każ tal-Panama Papers, l-avukati ta' Joseph Muscat b'mod inkredibbli staqsih x'interess kellu fil-każ. Simon Busuttil iddikjara li l-interess tiegħu hija l-ġustizzja. Fis-seduta l-imħallef Joseph Zammit McKean qal li Simon Busuttil għandu jġib il-provi li juru l-deċiżjoni tal-imħallef Antonio Mizzi biex jibqa' jisma' l-każ dwar l-appell tal-Panama Papers iwasslu biex hu jkun vittma għaliex ikunu qed jinkisru d-drittijiet fundamentali tiegħu. Simon Busuttil kien ippreżenta kawża kostituzzjonali biex tinbidel deċiżjoni tal-imħallef Antonio Mizzi li ddeċida li jkompli jisma' l-kawża ta' Panama Papers imresqa mill-Prim Ministru Joseph Muscat, Keith Schembri, Conrad Mizzi, Brian Tonna, Malcolm Sherry u Adrian Hillman. Simon Busuttil kien iddikjara li l-imħallef Antonio Mizzi m'għandux jisma' l-kawża minħabba li huwa miżżewweġ lill-Europarlamentari Laburista Marlene Mizzi. Kien f'Lulju tal-2017 li Simon Busuttil mar fil-qorti tal-Maġistrati biex tinbeda investigazzjoni dwar Panama Papers.